Sinjuri, nselmilkom u nilqakom għal program ieħor Resume u hekk kif ninsabu ġimagħtejn bot mill-festi tal-Għid, allura ġimagħtejn minn meta nibdew anke niċċelebraw il-ġimgħa mqazza se nkunu qegħdin nitkellmu waqt il-programm Resume dwar drawiet u tradizzjonijiet tal-ġimgħa mqazza barra minn Malta imma wkoll se jkollna wkoll toma lokali għaliex ovvjament issa kollox f'dawn il-ġranet ikunu qegħdin isiru it-tħejjiet għal dan il-jum tant importanti anke l-ikbar festa għal Kattoliċi. Magħna fl-istudio għandna l-Sur Michael Ketkuti, koordinatur tal-Wirja la Semana Santa Spanja tal-Kazin Santa Marija tal-Imqabba u lil-Dr. Ivan Krixti, Kummissarju Arċikonfraternita Santissimo Sagrament. L-għonet nirringrazzjakom tal-li l-għajtu l-istedina ta' Resume. Kif konna qegħdin ngħidu, ovvjament dawn it-tradizzjonijiet anke drawwiet differenti kif nistgħu naraw f'pajjiżi oħra ivarjaw minn pajjiż għal ieħor. Inti, Sur Ketkuti, inti koordinatur tal din il-wirja, ma inti wkoll ġieli żort dawn iċ-ċelebrazzjonijiet tal-ġimgħa mqazza fi Spanja. X'jolqtok l-iktar meta tara żżur dawn il-purċissjonijiet? Ovvjament aħna kif anke forsi issa se nkunu qegħdin naraw xi filmati waqt li tkun qed titkellem naraw diversi aspetti ta' din il-preċiżjoni li jkun hemm anke f'dawn il-purċissjonijiet tal-ġimgħa mqazza fi Spanja. Inti meta żżurhom x'tista' tara li jolqtok l-iktar? Jiena kont mort il-purċissjonijiet ta' Malaga u ta' Sevilla fl-Andalusija fi Spanja. Ovvjament l-aktar li toqtok huma il-vari kbar li għandhom li huma jsejħulhom Tronos bħal dawk ta' Spanja u Passos bħal dawk ta' Sevilla u oħrajn. L-aktar li jolqotni huma l-vari meraviljużi li għandhom ishom karrijiet ħanajtek. Karrijiet reliġjużi kbar ħafna. Ġieli bil-Ingliżi jirreferu għalihom anke bħala flows. Flows, yes, iva, jissejħu bħala flows. Għax tant huma kbar dawn għandhom dak il-pedestalli il-Passos huma kollha skulturati fuq l-injam barok, stil barok, indurati bid-deb jew tal-fidda jew inkella tal-kewba u anke l-istatwi li hemm fuqhom. Huma ħafna minnhom huma mlibsin bil-bellus irrakmati bid-deb jew bil-fidda. Speċjalment il-Baħo Palio hija id-Duluri. Id-Duluri huma ħafna ġo Spanja. Tkun libsa ta' Reġina l-Madonna bil-koruna fuq rasa li ħafna drabi ikunu koronati mill-Vatikan. Koruna ta' deb u anke dak il-mantell kbir li jinżel jattiġi li anke r-reffija li jkun irrakmat bid-deb u jkunu taħt il-baldakkin. Taħt il-baldakkin li jibda anke jixxengen il-baldakkin skont il-marċi tagħhom li huma marċi proċessjonalment. Ma differenti minn tagħna, m'għandhomx dak għandhom marċi funebri, imma l-aktar marċi huma marċi differenti. U x'inhu huma dawn il-karatteristiċi li jagħmluhom differenti? Kif naraw dawn il-purċissjonijiet kbar, kwantitajiet kbar ta' nies, imma madankollu b'dan il-kwantitajiet kbar ta' nies ikun hemm preċiżjoni li ma bħala. Ħafna jkun hemm preċiżjoni, speċjalment ikun hemm il-fratelli li jissejħu Nazzarenos, ikollhom wiċċhom motti wkoll, ikunu bil-kulur tal-fratellanza li jien anke nagħmel membru mill-fratellanza tal-Esperanza Macarena ta' Sevilla, il-Macarena li hija ir-Reġina u s-Sinjura ta' Sevilla. Il-Macarena toħroġ mill-Bażilika tagħha ġew Sevilla bejn 5 ix-xirka u ħadd il-Palm, toħroġ f'nofs il-lejl. Tagħmel jisu 12 sija barra u jaħdu sehem magħha xi 3000 fratell. Fil-fatt Sevilla minn 5 ix-xirka u x'hekk jibdew dawn. Le, huma l-purċissjonijiet ġo Spanja jibdew jisom id-Duluri. Għalhekk hija Semana Santa jibdew fid-Duluri, però mbagħad jinżvolvu ruhom ħadd il-Palm, Domingo de Ramos u jibqgħu sejrin sal-Irxoxt. Domingo de Resurrezzjon. Ġimgħa sħiħa ta' purċissjonijiet lejlu nara għaddejjin fi Spanja kollha. Mhux fl-Andalusija biss, imma fi Spanja kollha kif qed taraw anke hemm ħafna minnhom, pereżempju l-Mursja, ir-reġjun tal-Mursja, hemm purċissjonijiet kbar u sbieħ, Cartagena. Hemm diversi. Anke tara dawk it-tfal libsin hekk pereżempju missierhom jom huma fil-fratellanza, tarhom libsin diġà bil-medalja, bil-konfratija, jew hekk missierhom qiegħed fil-banda, tarhom libsin bil-kostumi tal-banda. Mentu jkunu żgħar, anke jkun hemm purċissjonijiet ta' tfal bl-istatwi żgħar. Purċissjonijiet ta' tfal isiru f'xi ġranet partikolari? Ġir waqt is-Semana Santa, ġifieri. Anke ġieli jkun hemm xi purċissjonijiet fir-Randan ukoll. Tant qed iżidu.
u statwi. Per eżempju, Sevilla biss għandek il-fuq minn 100 u 150 statwa għandek vara li joħorġu matul il-ġimgħa. Hija wkoll attrazzjoni li tiġi attrazzjoni turistika biex attrazzjoni l-aħarja drawa hija wkoll tradizzjoni tal-ġimgħa mqazza, però tiġbed ħafna nies u xek fi Spanja matul dan iż-żmien tas-sena. Kemm Spanjoli, kemm turisti jinvadu il-post. Per eżempju, tmur Sevilla, xej anke per eżempju is-siġġijiet li jkunu mikrijin jikruhom minn sena qabel u jkun ippakjat kullimkien. U inti kellek l-opportunità li żżur liema partikolari? Ija, jiena kif qedtilkom l-ewwel mort ġo Malaga u mort ġo Sevilla. Daw iż-żewġ proċessjonijiet. Meraviglia, Meraviglia proċessjonijiet kbar ta' Malaga jerfhom fuq l-ispalla bħal tagħna, ikollok xi 200 li jissejħu Costaleros, jerfawhom bat jolluhom jew jimxu l-qudiem u lura skont il-marċ. Jimxu u jolluhom fuq l-idejn, jitfaw ħafna mill-gallerijiet petali tal-wart u jqablu anki kantawlhom is-saetas, ishom bħal għana tagħhom ikunu kantanti popolari huma spettakolari. Iktar tard se nkunu qegħdin nitkellmu dwar dan l-aspett anke inti li issa kif ħadd dan l-aspett anke b'mod lokali, b'forma anke wkoll ta' wirja. Ma qabel se nkunu qegħdin nitkellmu ma' Dr. Ivan Grixti li kif semmejt qabel huwa l-Kummissarju tal-Arċikonfraternità tas-Santissimo Sagrament. Bħal da żmien tas-sena tkunu għaddejjin fil-qofol tagħkom minħabba li tkun għaddejja l-ħidma għal-mejda tal-apposti tal-Arċikonfraternità tas Santissimo Sagrament tal-Belt Valletta li bdiet tintrama fl-1784. Minn fejn telqet din l-idea u x'kien lan ukoll ta' din il-mejda tal-apposti? L-ewwel ħaġa Fjora nixtieq nirreċiproka ringrazzjament li tajtna dell-opportunità u qed ikollna din intervista dwar il-wirja tagħna. Propju waħda mill-affarijiet li bħala nsana nkunu nistennew li nagħmlu hija att ta' karità u fil-fatt minn hemm nibtet l-idea. Ġifieri kien il-predeċessur tiegħi Marcello Libreri li kien rettur tal-Fratellanza illi nibbeddi l-idea li fil-ġranet tal-ġimgħa mqazza issir wirja bħala mejda tal-Apostli. Mhux replika tal-aħħar ċena li kellu Sidna Ġesu Kristu bir-Rit Ludi, imma pjuttost hija bbażata fuq Roswaġin. Li kien jiġri kienu jintażlu 13 ir-raġel meqjusa fqar mill-parroċċa ta' San Dominku u wara li jieħdu sem fiċ-ċerimonja ta' ħasil ir-riġlejn nhar ħames ix-xirka, kull wieħed kien jieħu s-sem tiegħu mill-ikel meta tispiċċa l-wirja fil-ġimgħa l-kbira. Ġifieri għandek dal-aspett ta' karità li qed tissir ma' nies rikonoxxuti bħala foqra mill-parroċċa. Sintendi, peress li dal-aħħar 50 sena kemm ilhom li ġew installati servizzi soċjali f'pajjiżna, il-format inbidel kemm xejn. Imma xorta għad għandek dal-aspett volontarju min-naħa tal-konfratelli u l-konsorelli u li kell kollu nagħtuh b'donazzjoni xi istituzzjoni filantropika. Fil-fatt dis-sena jiena u sħab il-kummissarji l-oħra iddeċidejna li nagħtu li kell kollu lid-Dar tal-Providenza. U meta wieħed iżur din il-wirja inti qatt allura mhux fuq stil ludi u xek. Ekku. Fuq xi bażata. Hija bbażata fuq ross u ġin kif qed naraw fl-immaġini. Anke r-ross ikkulurit dak huwa nużaw food coloring, ġifieri meta tal-leħ dak jitlaq kollox jibqa' jista' jittikel. Imma interessanti mbagħad jiġifieri hawnhekk hemm l-aspett storiku fiha nnifisha. Fis-sens li min iżur il-wirja, apparti ovvjament is-simboli li jirrappreżentaw l-Apostli u l-Sidna Ġesu Kristu, għandek platti li jirreferu għal momenti importanti fl-istorja kemm tal-Fratellanza kif ukoll tal-parroċċa. Mela partikolarment għandek platt bl-istemma ta' Monsinjur Duzzina li kien propju li waqqaf il-Fratellanza fl-1575. Ġifieri s-sena d-dieħla kalla jrid nikkommemoraw l-450 sena meta twaqfet il-Fratellanza. Propju l-aħħar vista kienet il-Belt il-ġdida, tngħidu 10 snin wara it-tmiem tal-assedju l-kbir, propju Monsinjur Duzzina kien żar il-parroċċa ta' San Dominku u hemmhekk waqqaf il-Fratellanza tas-Sagrament. Ma interessanti wkoll għandek platt bl-istemma ta' San Piju V li kien saċerdot Dominikan li sar Papa
illi kien hemm finanzjarjament il-Gran Mastro Lavallet fil-bini tal-Belt il-ġdida. Allora għandek min ikun qed iżura li lin minn dal-aspett karitatevoli illi fiha l-wirja fiha nnifisha qed tagħti tom anke tal-istorja kemm tal-fratellanza kif ukoll tal-parroċċja. L-oratorju fejn tittella l-wirja imbena bejn l-1671 u l-1674 dam 3 snin biex imbena huwa mużew ieħor tal-arkitettura barokka f'pajjiżna u interessanti anke l-opri tal-arti li fih. Biss insemmi il-kwadru titolari huwa xogħol Mattija Preti u fih żewġ dettalji interessanti. L-ewwel ħaġa pinġal Sejdna Ġesu Kristu jqarben il-San Pietru blostja kif nafu għallum u ma kienx ikkummissjonat biex jagħmilha. Imma oltre hekk ħalla immaġini tiegħu innifsu min iżur l-oratorju waqt li tkun għaddejja l-wirja u jagħti każ wara l-minkeb ta' Sidna Ġesu Kristu hemm żewġ tuċuħ fuq xulxin. Ta' taħt huwa self-portrait ta' Mattija Preti. U interessanti li qisu kienet jara dik ix-xjena għaddejja. Għandek bħalissa l-kwadru li kien iżejjen is-soffitt qiegħed arrestawr huwa xogħol Alessio Arardi u għandek anke l-kwadri laterali huma attribwiti il-Stefano wkoll. Dan huwa wieħed mit-teżori fil-belt kapitali tagħna. U fil-ġranet importanti tal-ġimgħa mqazza dawk li joġomhom miżuru ħajjeħdu tom anke tal-istorja rikka kemm tal-belt kif ukoll tal-fratellanza. Hija mejda tal-Apostli li kemm il-darba fil-fatti anke smajna biha tiġbed ammont ta' nies speċjalment f'dawn il-ġranet. Ejja, partikolarment ħames ix-xirka fej jkollok in-nies li jiddeċidu jagħmlu l-visti fil-belt kapitali, ukoll il-knejjes kollha tal-Belt Valletta għandhom l-armar partikolari tagħhom anke fejn jidħol is-sepulkli. Allora dak li jkun huwa għaddej minn vista l-oħra jitlu anke jaraw. Però anke hija ħanajt jekk anke magħruf anke mat-turisti għaliex anke tramite l-medja soċjali l-importanza tagħha hija eżistenti ħafna hemmhekk u allura jkollok ċertu turisti li jiġu partikolarment ifittxu biex iżuruha. Se nkunu qegħdin naraw kif bdejna fil-bidu ta' dan il-programm rajna wkoll tradizzjonijiet ta' din il-ġimgħa mqazza fi Spanja. Iżda se naraw servizz li sar ftit ta' snin ilu fejn il-kollega Mario Mekallef żar Ragusa fi Sqallija propju ftit ġranet qabel il-ġimgħa mqazza ħalli anke naraw ukoll dak li jkun qed iseħħ propju ftit il-bot minna fi Sqallija. Ngħaddu biex naraw dan is-servizz. Fl-Italja, il-ġimgħa l-kbira mhijiex jum ta' btala pubblika, għalkemm iskejjel ma jiftħux mill-bqija hija ġurnata normali ta' xogħol. Għalhekk il-funzjonijiet fil-Knisja isiru tard wara nofsinhar u fejn issir purċissjoni toħroġ fil-għaxija. F'Ragusa Ibla li għall-parti l-antika fin-naħa t'isfel ta' din il-belt fi Sqallija, il-purċissjoni mill-Katedral ta' San George toħroġ fit-8 ta' filgħaxija b'żewġ statwi biss. Fuq quddiem Kristu mejjed, warajh id-Duluri. Il-purċissjoni tieħu l-forma ta' pellegrinaġġ bin-nies bix-xema f'idejhom u s-siem tal-banda tal-post li ddoq marċi funebri. Dawn iż-żewġ statwi li saru fl-2007 u fl-2009 huma xogħol l-artist Malti Aaron Camilleri Cauchi, illi kien ġie kummissjonat jagħmilhom mill-kappillan tal-Katedral Dun Pietro Floridia, illi ra xogħlijiet tiegħu f'Malta u xtaq li jinħadmu fil-Kartapesta. Ħaġa interessanti li bħal speċi Sqallija l-Kartapesta aħna u Malta oriġinat minn Sqallija madwar 300 sen ilu. U prattikament kif spjega li anke l-kappillan llum il-ġurnata ma tantx għadek issib Sqallin li jaħdmu dit-teknika tal-Kartapesta tradizzjonali. Rittu wkoll noqgħod daqsxejn attent minħabba l-użanzi u tradizzjonijiet Sqallin, allura anke l-istil għalkemm huwa stil tradizzjonali anke Malti, però rrid ukoll inżomm naqaf moħħi l-istil li joġob lill-Sqallin. Allura infatti anke bħala kuluri, anke bħala mod kif tesprimi d-devozzjoni fil-vara, huma daqsxejn differenti minn dawk Maltin li aħna ndorrijin bihom. Għal-Katedral ta' Ragusa, Aaron Camilleri Cauchi ħadem ukoll l-istatu ta' Kristu Rxoxt. Il-kappellan tal-Katedral stqar li kien sodisfatt ħafna b'dawn ix-xogħlijiet artistiċi u ma eskludix li fil-ġejjien jikkummissjona xogħol ieħor lill-artist Malti. Kuntent ħafna b'dawn l-istatwi u bil-mod il-mod daħlu fi qlub il-popolazzjoni ta' Ragusa. Ma' Television Malta, Dun Pietro Floridia tkellem dwar it-tradizzjonijiet tal-ġimgħa mqazza f'Ragusa, illi qal tibda f'ħatt il-Palm fejn Ġesu sagramentat jiġi espost tal-40 sija ta' adorazzjoni.
Mill-ħadd ukoll minn knejjes differenti joħorġu purċissjonijiet bi statwi li jirrappreżentaw mumenti bil-passjoni ta' Ġesu. Entrano qui a San Giorgio. Jidħlu hawnhekk fil-Katedral ta' San George fejn jibqgħu għal madwar 10 minuti li matulhom issir pritka qasira, segwita b'mumenti ta' adorazzjoni quddiem is-sagrament u jirritornaw proċessjonalment lejn il-Knisja imnejn ħarġu. Huma mumenti partikolari b'attendenza qawwija għal tradizzjoni li ntirtet minn ġenerazzjoni għall-oħra. F'ħatt il-Palm saru l-purċissjonijiet bl-istatwi ta' Doluri, il-Madalena u Kristu marbut mal-kolonna. It-tnejn li għadda żewġ fratellanzi oħra ħadu statwi tagħhom proċessjonalment lejn il-Katedral, Kristu fl-Ort tal-Ġetsemani u Kristu fih dan il-Madonna. It-tlieta saret il-purċissjoni minn knisji oħra lejn il-Katedral bl-istatwa tal-Veronika. Fiż-żjara fil-Katedral ta' Ragusa Ibla, l-istatwa ta' Kristu l-Xoxt kienet mottija barazz kbir, magħruf bħala tela kwareżimali, illi tirrappreżenta x-xena tal-mewt ta' Ġesu fuq il-Golgota. Din tpoġġiet f'ras ir-randan u issa titneħħa f'Sibt il-Għid mal-kant tal-Glorja u bekk li l-Xoxt jiġi jispikka fuq l-artal tal-Katedral. Dawn it-tlet statwi li jirrappreżentaw mumenti differenti fil-ġimgħa mqazza mhumiex l-uniku rabta ta' dan il-Katedral ma' Malta. F'Mejju huma bosta l-Maltin li jitilgħu hawnhekk għaċ-ċelebrazzjoni tal-festa titolari ta' San George. L-istess katedral ta' Ragusa bħal dak tal-Imdina imbnew fl-istess perjodu propju għaliex it-tnejn iġġarfu bit-terremot tal-1693. Mario Mikallef għal Television Malta minn Ragusa. U hemmhekk kif rajna dak is-servizzi għamel ftit ta' snin ilu l-kollega Mario Mikallef minn Ragusa fejn stajna naraw ukoll li fil-ġimgħa mqazza f'dan il-post ukoll fis-Sqallija wkoll il-wirja u anke l-purċissjonijiet fil-ġimgħa mqazza jiġbdu diversi nies u rajna wkoll din ir-rabta lokali li għandhom hemmhekk fil-Katedral ta' San George f'Ragusa Ibla. Qabel konna qegħdin nitkellmu dwar la Semana Santa fi Spanja u għadna li dan il-konċett anke intom fl-imqabba ġibtu dan il-konċett permezz tal-wirja. Il-wirja la Semana Santa Spanja tal-Każin Santa Marija tal-Imqabba. X'jista' wieħed isib f'din il-wirja u għaliex hemm din ir-rabta wkoll ma' Spanja? Din l-wirja lilha mill-2007 wieħed jista' jsib il-minjaturi ta' dawn il-vari li joħorġu fi Spanja. Ġifieri ħassib ħafna għandna fuq il-200 statwa u għandna 42 vara dik hija l-Makkarena ta' Sevilla pereżempju qiegħda life size li dis-sena tagħlaq 10 snin ta' Michael Kotajjar Zara ta' Għawdex. Ħanamlu ċelebrazzjoni importanti. Wieħed jista' jsib dawn il-vari mlibsin bil-bellus, ir-rakmati bid-deb u bil-fidda. Hemm ħafna ornamenti sbieħ u anki bandalori, rakmati, medalji, filmati fuq Spanja u marċi Spanjoli. Għandna tlet iswali prinċipali tal-Każin Santa Marija tal-Imqabba illi huma miżewdin b'dawn il-vari kbar u sbieħ. Ġifieri li huma attrazzjoni għal min jiġi Rom. Hija wirja oriġinal, wirja unika fil-Gżejjer tagħna li ħadd m'għandu jitlef. Kemm tkunu ilkom tippreparaw li din il-wirja u minn sena l-oħra qegħdin dvarjawha? Ekku, fil-fatt kull sena dejjem inżidu dis-sena għandna ħafna statwi ġodda wkoll u restawr ta' ċertu vari wkoll, speċjalment il-baldakkin tal-Isperanza Makkarena. Għandna 3 baldakkini, 3 pasos u hija fil-fatt kull sena dejjem inżidu. U l-attrazzjoni prinċipali kif qedtilkom hija speċjalment il-Makkarena nkoronata u anki il-Cautivo de Malaga, Ġesu marbut. Din is-sena l-wirja ħad tiġi miftuħa fi 17 ta' dan ix-xahar ta' Marzu, fil-11 ta' filgħodu jibda programm mużikali mill-banda Re George 5 tal-Imqabba u mbagħad wara jkollna l-ftuħ uffiċjali mill-Ambaxxatur ta' Spanja. U minn hemm wara nafu li inti l-koordinatur. Jiena l-koordinatur u mbagħad hemm tal-Kumitat taż-żgħażagħ u tal-kbar ukoll għandna diversi wkoll bħal Leonard Zoppardi, bħal Natalie, Giulia, Christian Grima li għajna ħafna dis-sena u hemm ukoll għandna lil Warren u ħafna oħrajn li jgħinu f'din il-wirja b'mod jew ieħor dejjem nirringrazzjahom tas-sem kbir li jagħtuna ta' kull sena f'din il-wirja hekk unika la Semana Santa Spanja tal-Imqabba.
Ma Dr. Evangelista qabel konna qegħdin nitkellmu dwar il-mejda tal-Apostli. F'dawn il-ġranet issa li wasalna sabiex tinfetaħ din il-mejda, meta l-ewwel nett se tinfetaħ u wkoll fil-ġranet li ġejjin min se jkun qed jiftaħha din il-mejda tal-Apostli għaliex kull sena ovvjament. Ikonna mistieden speċjali distint. Dis-sena stedinna n-Nunzju Apostoliku għal Malta u aċċetta l-istedina tagħna. Il-wirja sa tiġi mbirka u mnedija minnu nhar il-tlieta 26 ta' Marzu fil-għaxija. Il-wirja mbagħad tiftaħ l-4 filgħodu, l-4 ta' Tniebri bejn 9 u nofsinhar u narġgħu fil-għaxija bejn l-4 u 8. Nhar ħames ix-xirka l-istess bejn 9 u nofsinhar imma mbagħad tibqa' miftuħa sa tard fil-għaxija ġifieri mill-4 l qudiem. Il-ġimgħa l-kbira narġgħu mid-9 sa nofsinhar u mbagħad tarġa' tiftaħ bejn l-4 u s-7 ta' fil-għaxija meta jibda żarmar. Forsi nista' nenfasizza il-lokazzjoni tal-oratorju. L-oratorju jinsab fil-kunvent tal-Patrijiet Dominikani fit-triq San Domenico l-Belt Valletta. Ġifieri l-aċċess għall-oratorju l-wirja huwa minn ġol kunvent tal-Patrijiet Dominikani. Qabel ovvjament konna ngħidu li dan huwa żmien li għall-Kattoliku huwa l-qofol ta' twemmin tal-Kattoliku għaliex fl-aħħar mill-aħħar iwassal għall-lajt il-kbir li rxox li Kristu qam mill-imwiet. Imma f'dawn il-ġranet anke intom li tkunu qegħdin daqshekk impenjati tagħmlu din il-wirja, tkun okkażjoni anke għalikom sabiex tinaqdu iktar anke bħala li tkunu bejnietkom li qegħdin tagħmlu din il-wirja tkun iktar forma ta' għaqda għalikom minkejja dan l-impenn kollu. Iktar minn għaqda bejnietna Fiorella naħseb l-impenn personali li qed nagħmlu xi ħaġa b'aspett ta' karità biex ngħinu lil xi ħadd ieħor. Is-sena l-oħra pereżempju l-ikel tajnieh kollu l-YMCA li hija għaqda importanti ħafna fil-konfini tal-parroċċa li qed taħdem fuq żgħażagħ li m'għandhom saqaf fuq rashom. Allora f'dal ġranet tar-Randan fil-waqt kif qed tajt tajjeb inti nkun nħejju ruħna għal-lejt il-kbir. Aħna l-konfratelli l-konsorelli nkunu qed niddedikaw dal-ħin fil-għaxijiet għax prattikament tieħu l-5 ġimgħat tar-Randan biex titħejja u qed nagħmlu da kollu b'aspett ta' karità lejn il-proxmu tagħna u naħseb hemmhekk jinħoloq jilħaq il-qofol kollu ta' dak ċelebrazzjoni. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar mela dini forsi tgħinkom ukoll għandkom din il-mira f'moħħkom ta' għajnuna. U l-fatt li jkollkom imbagħad dan is-sodisfazzjon li kelli li jista' jingħata u tajnuna għall-oħrajn. Għall-oħrajn. U dħulu huwa b'xejn, però ovvjament minn iżurna aħna nilqgħu kull offerta li dak li jkun jista' jkun jagħmel. Ovvjament l-ispejjeż hemm qegħdin. Kieku ma jkunx il-bażi volontarja xi ħaġa bħal di żgur ma ssirx. U kollox ovvjament qed isir fuq bażi volontarja, allura anke forsi l-importanza ta' dan il-volontarjat għal finali anke fl-għan filantropiku li kien il-bażi dejjem tagħkom fil-bidu tal-ftuħ ta' din il-mejda tal-Apostli. Grazzi ħafna, jena nirringrazzjakom ħafna tal-li inaqattu maħna dan il-program. Nirringrazzja l-Sur Michael Ketkuti li huwa l-koordinatur tal-Wirja la Semana Santa Spanja tal-Kazin Santa Maria tal-Imqabba u l-Dr. Evangelista Kummissarju Arċikonfraternita Santissimo Sagrament tal-li kienu maħna f'dan il-program Resume fejn stajna naraw xi ftit tradizzjonijiet li jsiru fi Spanja u anke fi Sqallija wkoll dak li hemm imħejji f'dawn il-ġranet rajna rabta żgħira wkoll dak li imħejji f'dawn il-ġranet b'mod lokali. Jiena nirringrazzjakom tal-li kontu magħna l-programm ieħor Resume ikun magħkom bħallum ġimgħa. Nsemmilkom.